Waħda mill-ispiżi ta' kull xahar hi l-ispiża tad-dawl u l-ilma. Se nippreżentaw numru ta' pariri li nissuġġerixxu li ssegwi biex tnaqqas il-kontijiet tiegħek tad-dawl u l-ilma. Baxxi it-termostat billi tbaxxih b'xi grad tista' taqta' 10% mill-ispejjeż biex issaħħan. Itfi d-dawl meta titlaq minn kamra. Imra sal-massimu l-magna tal-ħasil tal-ħwejjeġ u dik tal-platti, kif ukoll it-tumble dryer. Meta tkun mimlija, il-magna tal-ħasil tuża inqas enerġija milli kieku kellek timla nofsa f'żewġ ħasliet. Aħsel il-ħwejjeġ tiegħek f'30 grad u tużax it-tumble dryer jekk tgħaddi minn ajru. Timmlix il-kitla tiegħek iżżejjed, għalli l-ammont ta' ilma li għandek bżonn għal dak il-ħin. Aqla iċ-chargers kollha meta ma tkunx qed tużhom, speċjalment dawk li kollhom xi dwal li jixelu. Itfi it-tablets, il-laptops u l-kaxex tat-TV, hekk kif tieqaf tużhom u idealment aqlaħhom mill-plakka. Tkomplix tiċċarġja oġġetti elettriċi la darba jiċċarġjaw u tħallihom jiċċarġjaw lejl sħiħ. Itfi u aqla mill-plakka ir-ruta tal-internet meta l-aħħar persuna tmur torqod. Jista' jkun żmien tajjeb biex tbiddel il-bosots ineffiċjenti li għad għandek id-dar. Kun konxja ta' kemm għandek dwal mixawlin u jekk għandek bżonnhom ikunu kollha mixawlin. Naqqas b'ċiklu wieħed biss kull ġimgħa l-użu tal-magna tal-ħasil. Jekk qed tippjana li tuża l-forn, ara jekk tistax issajjar aktar minn darba jew issajjar diversi affarijiet fl-istess ħin biex tieħu vantaġġ mill-enerġija użata biex issaħħan il-forn. Qatt m'għandek tpoġġi l-ikel jaħraq fil-friġġ jew fil-freezer, ħallih jiksaħ l-ewwel. Iżżommx il-biba tal-friġġ jew tal-friża miftuħa għal perjodu twil tal-ħin, peress li wara il-friġġ jew il-friża se jkollha taħdem aktar biex niżel it-temperatura. Żomm il-friġġ tiegħek b'temperatura ta' 5 gradi jew inqas. Bħala medja, inżommu l-friġġis tagħna b'temperatura ta' 7 gradi li jfisser li l-ikel tagħna jeħżin qabel. Jekk inti ssajjar għal-iktar minn darba, iffriża żejjed u jekk issaħħan il-porzjoni jkollok bżonn fil-microwave, tkun tuża inqas enerġija milli ssajjar l-istess ikla mill-bidu kull darba. Dejjem għatti l-borom u t-taġnijiet tiegħek. L-ilma jifleħ jali qabel u tuża inqas enerġija biex issaħħan l-ikel tiegħek. Itfi l-forn ftit minuti qabel ma l-ikel ikun imsajjar għal kollox, speċjalment jekk għandek forn tal-elettriku, għaliex dan jieħu ftit ta' żmien biex jibred u bekk ikompli sajjar l-ikel tiegħek. Tiftaħx il-biba tal-forn ripetutament għax tkun qed tħalli sħana toħroġ u bekk taħli aktar enerġija. Jekk tista' l-ikel itawallu mill-ħeġiġa minflok tiftaħ il-biba. Għatta minuta inqas fix-shower. Ibdel banju li tieħu fil-ġimgħa ma' shower ta' 5 minuti. Uża showerhead li tuża l-ilma b'mod effiċjenti. Issa huwa l-ħin biex tixtri waħda jekk m'għandekx. Vit tal-ilma miftuħ il-ħin kollu jaħli aktar minn 6 litri ilma kull minuta. Għalhekk għalaq il-vit waqt li taħsel snienek, tqaxxar il-leħja jew taħsel wiċċek. Viti aktar jista' jaħli aktar minn 5300 litru ta' ilma fis-sena. Għalhekk aċċerta ruħek li l-vitien tiegħek jingħalqu kif suppost u ibdel il-washes minnu fih meta l-vitien jibdew iqattru. Dejjem uża ilma kiesaħ jekk ma teħtieġ ilma sħun. Uża flaxxjatura sħiħa meta jkollok bżonna biss.